Ewa, għax minn riċerki intensivi li għamil tijena, skoprejt li darba kien qed iżeggek ma' xi karozza ta' missier ħabiba tiegħek. Ux ġara eżed? Donna, tajba di. Ġara? Ejdilla daċe. Dik kienet daċe istoria, mela. Dak ora taħdem fuq karozza, il-karozza kienet l-għamla taħħa ta' van, ħanejtek, għallu ma' neċi sa' ta' karozza, u spiċċali l-ossiġnu, għon tetni weldja fuq għaw spiċċali l-ossiġnu. U rritti mur nixriħ. U sit il-karozza, għalli mur bil-van, xma' kellix biex mur. Għalli mur biex. U mor biex. U darit nitlaqjena minn ħażabbar għal Santa Venera, tħaltu dal-istabbiliment biex nixxira l-ossiġnu, xtrajtu tfajtu fil-karozza. L-sistema kienet li tabbi ċilindru u mbagħad mur tħallas. U għabbejt iċ-ċilindru, tħallt inħallas, ħrixt, startijiet u tlaqt. U karozza ta' nies speċi, moħħi kien jaħseb fuq il-foġġet. U xi ntlaq minn Santa Venera bqaj ġej li ħażabbar jiena u tilgħat tela dolorata. Ġifieri kont kważi wasalt. Għax raġuni qed ċilindru kif mhux jagħmel ħoss. Mhux iċ-ċekċek fil- Unħares lura u nara sit. Sit jien van. Għandu ngħid li ġo karozza oħra. Kont ġo karozza. Salun ġifieri four doors bi seats normali, differenti kompletament. U dawwart u rġajt mortu. Xi mort sibt il-pulizija. Għax dan raġel ovvjament ir-rapport. Ir-rapport għalih. Jiena wdieħel rajtu jimmarka bidejh għall-karozza li kont dieħel. Jien indunajt mal-ewwel, parkajt daqsxejn il-bot minnhom, nżilt qedhom skużawni mal-ewwel, għalli skużawni saqt il-karozza, qed saqt il-karozza ġej ġejt biha jien. Insomma, u l-istorja qisu l-pulizija qabdu jitqu hekk kont għadni Min is-simpatiċi ġifieri ma tgħidx fimt ja fuq. U laqas ma kont simpatiku għal dan ir-raġel. Simpatiku ma kont xejn. Għalli taf għal fejn ġej taw jien. Għalli biex nixxi dan l-spanner. U kellu spanner da' se. Għalli u rajtek neħel ġofija da' qabih kontan. U għek jien jizvuga. Il-farsa xinet t-lom il-karozza xkienet. Għallu li minn dik għal dik. Differenza enormi. Għaj maħi, isma minni brajin imma fuq di. Ibqa foka fuq l-acting, tajem? Jemmin simpatiku għek. Jekk qed tieħdu gost magħna f'Min Imissu, kull m'għandkom tagħmlu huwa tagħmlulna like fuq il-Facebook page tagħna Min Imissu, ovvjament, u għamlu wkoll subscribe fuq il-YouTube channel tagħna Min Imissu wkoll. X'kombinazzjoni vera faqa.